Merħba tfal, nispera li tinsabu tajbin. Jien jisimni Miss Mirjana u llum iltqajna flimkien sabiex naqraw dan il-ktieb li jismu Is-Serduq tar-Razzett, miktub minn Antoni Spiteri. Tfal, qabel ma nibdew dan il-ktieb, ejja nurikom xi annimali li nistgħu nsibu fir-razzett. Hawnhekk għandi żiemel u dan insibu ħafna fir-razzett. U hawnhekk għandi ħanżir. Għandi baqra. Għandi naġa. Għandi xrurdin. U fl-aħħar għandi is-serduq. U l-istorja tal-lum ħatkun fuq dan is-serduq. Mela tfal, ejjew nagħtu titwila lejn il-ħarsetta. Ħalli naraw fuq xiex se tkun din l-istorja. Fraħal ċkejken qalb il-muntanji kien hemm razzett bl-annimali li kienu jgħixu f'armonija sħiħa. Imma darba sit ir-razzett daħħal serduq ġdid. Tgħid baqgħet issaltan il-paċi u xi ġralu s-serduq. Ejjew naraw billi nibdew naqraw il-ktieb. Qalb il-muntanji għolin ta' raħal żgħir kien hemm razzett li fih kienu jgħixu kwantità kbira ta' annimali bħal tiġiġ, fnik, sriedaq, papri, tates, klieb, ħamiem, żwiemel, dundjani, baqar, naċ, ħnieżer u ħafna annimali oħra. Dawn l-annimali kollha kienu jgħixu kuntenti f'armonija u fil-paċi. Imma meta sit ir-razzett daħħal serduq ġdid, dan beda jġib ruħu qisu xi re. Beda jqum jidden kmieni ħafna u ma jħalli lil ħadd jorqod. Beda jikkmanda x'għandhom jagħmlu l-annimali l-oħra. Beda wkoll kull darba u jkun l-ewwel wieħed li jmur jiekol u ma jħalli xejn lil ħadd. Wara ħafna żmien jistaportu din is-sitwazzjoni. Darba l-annimali tar-razzett kellhom jiltaqgħu biex jaraw x'se jagħmlu. Ftehmu li kellhom jiltaqgħu wara nofsinhar. X'ħin dak is-serduq kien imur jistrieħ. Hekk għamlu u fit-tlieta ta' wara nofsinhar kienu kollha miġburin f'remissa fejn sit ir-razzett kien jerfa' l-ġwies. Araw ħbieb, beda wieħed mill-ħnieżer. Hekk ma nistgħux inkomplu, xi ħaġa hemm bżonn li ssir. Kollha qablu miegħu. Min beda jgħid li għandu jsir hekk, oħrajn bdew jgħidu li għandhom jagħmlu mod ieħor. Kulħadd jgħid tiegħu. Imma kif? X'se nagħmlu? Bdew jistaqsu bejniethom. Fl-aħħar iddeċidew li wieħed minnhom kellhom imur ikellmu waħdu biex bil-kelma tajba jikkonvinċih ibiddel l-attitudni tiegħu. Tfal, intom taqblu ma li qalu
dawn l-annimali? Jiena naqbel, għax bil-kelma tajba jaf kienu jfemuh is-serduq. Ejjew naraw jirnexxilhomx. Imma min minna ħajmur, reġgħu bdew jistaqsu. Kulħadd beda jibża jmur ikellmu. Kollha bdew iġibu xi skuża biex ma jmorrux ikellmuh. Fl-aħħar qablu li d-dundjan kellu jmur għax dan kien dejjem jiftaħar li ma kien jibża minn ħadd. U hekk għamel id-dundjan. Il-ġurnata kienet is-sibt u l-ħin kien xi sija, eżatt kif is-serduq kien sejjer jistrieħ. Waqt li l-annimali għadu fejn setgħu jaraw kollox, id-dundjan waqqaf lis-serduq u spjegalu kollox. Is-serduq x'insema dak li kellu jgħidlu id-dundjan. Olla sidru u bleħenoli beda jgħajjat. X'nagħmel? X'nagħmel? Jien ma nibża minn ħadd. Dak il-ħin id-dundjan ħarab jiġri minn hemm. Is-serduq brabja kbira dawwar wiċċu biex juri lil kulħadd li ma jibża minn ħadd. Imma ma wiċċu sab volpi lest biex jaqbeż fuqu. U hekk ġara, il-volpi kien pront qabeż fuq is-serduq. Is-serduq x'insab ruħu fħalq il-volpi beda jgħajjat. Ajjut, ajjut! X'insemaw dan il-kliem? L-annimali tar-razzett qabżu fuq il-volpi. Li x'inra dawk l-annimali kollha. Beża, neħħa s-serduq minn ħalqu u ħarab. F'kemm ili ngħidlek ma derx aktar. Meta kien waħdu bil-lejl, is-serduq beda jewden x'kien ġralu. U li ma kienx għall-annimali tar-razzett, kieku kielu l-volpi. Minn dak il-lejl stess biddel ħajtu u sar ħabib mal-annimali kollha. Hekk reġa' waqa' l-kwiet u l-paċi fir-razzett. U b'hekk tfal spiċċajna din l-istorja tant sabiħa. Immissa tfal ħanaddu għal attività sabiħa ħafna. Hawnhekk tfal għandi 3 kategoriji ta' annimali. Għandi annimali tar-razzett, annimali domestiċi u annimali slavaġ. Issa hawnhekk miegħi għandi stampi differenti ta' annimali differenti. Is-sintom tfal tridu tqabblu dawn l-annimali mal-kategorija t-tajba. Melejja ħanibdew. L-ewwel stampa hija din. U dan huwa kelb. U ma kategorija jmur kelb? Eżatt, mal-annimali domestiċi. Alla volja nistgħu insibuh ġo xi razzett ukoll. U issa għandna din l-istampa. U din hija ġiraffa. Il-ġiraffa ma liema kategorija tagħmel? Eżatt, mal-annimali slavaġ. U issa għandi din l-istampa. Għandi stampa ta' ħanżir. U l-ħanżir f'liema kategorija ħanpoġġuh? Eżatt, fl-annimali tar-razzett. U issa għandi din l-istampa. U din hija stampa ta' żebra. Issa tfal, din l-istampa ma liema kategorija tmur? Eżatt,
mal-kategorija tal-annimali slavaġ. Issa hawnhekk għandi stampa ta' ħuta. Issa tfal, din ma liema kategorija tmur? Eżatt, mal-annimali domestiċi. Proset. U issa jmiss stampa oħra. U hawnhekk għandi stampa ta' naġa. U naġa fejn insibuha? Eżatt, mal-annimali tar-razzett. Issa hawnhekk għandi stampa ta' żiemel. U żiemel ma liema kategorija jmur? Mal-annimali tar-razzett ukoll. Tajjeb, proset. U issa hawnhekk għandi stampa ta' qattus. Il-qattus ma liema kategorija jagħmel? Eżatt, mal-annimali domestiċi. Proset. Avolja l-qattus nistgħu insibuh ġo xi razzett ukoll. Issa jmiss din l-istampa ta' gurilla. U l-gurilla fejn insibuha? Mal-annimali slavaġ. Proset. U b'hekk tfal, spiċċajna is-sezzjoni tagħna tal-lum. Nispera li sibtuha interessanti u li ħadtu gost. Jiena nerġa' narakom darb'oħra u miegħi se nerġa' nġib ktieb sabiħ ieħor. Imma issa tfal se ngħidilkom saħħa u ċaw.